Fjum l-ewwel tas-sena ma' 700 persuna żaru ċentru ta' detox fi Gwarda Manġa e kif qed jagħmlu minn kollox biex jelbu l-vizzju ta' droga. Dan qalulna tabib Luka Bezzina li proprju aħdem f'dan iċ-ċentru li hu magħruf ukoll bħala set substance misuse outpatient unit. Waqt żjara li kru minn dan l f'dan iċ-ċentru li hu mmexxi mis-setqa taħt il kappa tal-Fondazzjoni għas-servizzi ja tal-Aħarsin Soċjali l-FSWS, stajna naraw kif għal ħaddiema hawnhekk ma jeżistux festi. Danek kif dawk dipendenti fuq il-vizzju ta' droga jingħataw lajnuna ta' kuljum fi triq tagħhom lejn ħajja indipendenti mis-sustanzi billi anke fost oħrajn tingħatalhom il-mediċina tal-metadon li tejn il-pazjenti li jkunu dipendenti ħafna fuq droga biex jaqtaw il-vizzju tagħhom anke billi jittaffew dawk kim sejħin bħala withdrawal symptoms. Kien propju dan is-sentiment li wassal mana t-tabib bezzina e kif in-numru kbir ta' pazjenti li jagħmlu użu minn dan iċ-ċentru jikkonferma s-suċċess ta' dan is-servizz b'xejn offrut mill-Gvern. Dan huwa servizz essenzjali li m'hemmx festi, m'hemmx l-ewwel tas-sena milli tgħid. Huwa servizz li jien kollu għaddej u dejjem issibil hawnhekk. It-tabib Bezzina nnotaw wkoll tliet aspetti partikolari li tingħata għajnuna dwarhom l dawk dipendenti fuq il-viċċju ta' droga, partikolarment dawk il-pazjenti dipendenti fuq l-eroina. Naħdmu biex nejnu l pazjenti li batu b'xi tip ta' vizzju tajjeb. U t tista' tgħid fuq tliet aspetti partikolari. L-ewwel ħaġa hija sobrajti, jiġifieri dik illi wieħed hija ikun dipendenti fuq is-sustanza. It-tieni ukoll importanti daqs l-ewwel waħda hija improvements in global health, jiġifieri aħna hawnhekk ma jħdux biss ħsieb is-sustanzi per se, imma anke l-komplikazzjonijiet li jġibu s-sustanzi fuq il ġisem fuq il-moħ, dak li kun. il telet aspet kruċjali u dak favur ir-integrazzjoni l-ura fis soċjetà Nejnu l pazzienti biex jirġaw jidħlu fis soċjetà li jkunu ċittadini sħax biex dak u għal-isullana xħari tħana il-li kem jista jkun il pazzienti tħana nerġaw il-ħajja kif għandu jkollu kullħat.